L-aħwa Alfredo George De Giorgio li qed jiskontaw sentenza ta' 40 sena ħabs wara li ammettew li qatlu lil Daphne Caruana Galizia qed jikkonsidraw li jiftħu proċeduri fil-qorti għax qegħdin jgħidu li qed isofru minn trattament inuman u diskriminatorju minħabba li ġew miċħuda il-prison leave. L-avukati tagħhom ippreżentaw protest ġudizzjarju kontra d-direttur tal-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi u kontra l-Prison Leave Advisory Board dwar dan. L-avukati Leslie Kuxkiri u Noel Bianco firmaw il-protest ġudizzjarju u saħqu li d-drittijiet fundamentali tal-klijenti tagħhom qed jinkisru għax huma l-uniċi żewġ ħabsin li qed jiġu miċħuda il-prison leave. Il-mentaw ukoll li l-aħwa Giorgio mhux qed jingħataw raġuni għal dan ir-rifjut. Simon Kutajjar weħel multa ta' 50 euro wara li fil-qorti jammetta li kiteb kumment fuq il-medja soċjali lill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li bih il-Ministru ħassu meddet. Dan il-kumment fuq Facebook li jagħmel referenza għal karozza bomba tħalla waqt il-kampanja elettorali tas-sena l-oħra. Il-Ministru Xkembri jagħmel rapport lil pulizija x'ħassu meddet kemm personalment kif ukoll fir-rigward ta' qrabatu. Fil-qorti intqal li l-akkużat għamel apoloġija b'mod privat lill-Ministru Xkembri. Intqal ukoll li l-akkużat ma kellu l-ebda intenzjoni li jagħmel il-ħsara. Fis-seduta mmexxija mill-Maġistrat Kevin Azzopardi, l-akkużat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u reġa' talab skuża. Il-Maġistrat ħan konsiderazzjoni l-ammissjoni bikrija tal-akkużat u weħel multa ta' 50 euro li se tibqa' tirrifletti fuq il-kondotta tiegħu. Għal parte ċivile daru l-avukati Morris Meli u Stefano Filetti. Xufier ta' trasport tal-iskola nżamm arrestat wara li allagatament messu korrompa tifel ta' 6 snin. Raġel li għandu 31 sena u joqgħod l-imġar qed jiġi akkużat li madwar xahar ilu wettaq atti mingħajr kunsens ma' tifel ta' 6 snin. Ġimixlu wkoll li ħadem bħala xufier mingħajr ma kellu l-liċenzja ta' trasport pubbliku meħtieġa. Il-prosekutur Dani Cavella flimkien mal-ispetturi Dorien Tabone u Eman Heyman talbu għall-ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u qalu li jekk jinstab ħati l-akkużat għandu jsofri reperkussjonijiet. U ma talbu wkoll sabiex ir-raġel jinżamm taħt ordni ta' trattament u biex tiġi sospiża l-liċenzja tas-sewqan tiegħu. L-akkużat li huwa Indjan wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma.